Tarif miġbur mill-Environment, Social and Governance Portal ta' Malta juri li kumpaniji Maltin li jinvestu fi kriterji ambjentali, soċjali u tal-governanza magħrufa bħala ESG irreġistraw tnaqqis ta' 31% fil-konsum tal-ilma, tnaqqis ta' 9% fil-ġenerazzjoni tal-ilma u tnaqqis ta' 8% fl-emissjonijiet ta' diossidju tal-karbonju. Ħabbret dan il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli waqt diskors li kellha fil-konferenza Climate Resilient Tourism in the Mediterranean waqt il-COP27 f'Sharm el-Sheikh l-Eġittu. L-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma flimkien ma' Global Water Partnership Mediterranean u l-Unjoni għall-Mediterran ospitaw din il-konferenza bl-appoġġ tal-Ambaxxatriċi għall-Azzjoni tal-Klima il-Professur Simon Borg. F'din il-konferenza l-kellima ppreżentaw soluzzjonijiet biex jgħinu lis-settur privat b'mod partikolari s-settur turistiku biex ikun aktar reżiljenti u sostenibbli b'enfasi fuq ir-rabta bejn l-enerġija u l-ilma. Il-Ministru Miriam Dalli sostniet li s-settur privat, inkluż is-settur tat-turiżmu, għandu l-potenzjal li jkompli jiżviluppa biex isir aktar ambjentalment u ekonomikament sostenibbli. Dan għax is-settur tan-negozju huwa sieħeb importanti fil-bidla sal-2050 lejn ekonomija li ma tniġġisx. Il-Ministru Dalli rrimarkat ukoll li għalhekk il-Gvern qed jappoġġja lin-negozji biex isiru aktar ambjentalment sostenibbli. Bl-istess mod enfasizzat li rridu nkomplu nikkontribwixxu fir-riċerka u l-innovazzjoni filwaqt li nħallu l-ideat innovattivi jikbru u jifjorixxu. Matul il-COP27 fejn qed jitlaqgħu diversi pajjiżi biex tittieħed azzjoni biex jintlaħqu l-miri klimatiċi dinjin, il-Ministru Dalli kellha wkoll numru ta' laqgħat bilaterali fosthom mal-Ministru tal-Petroleum u r-Riżorsa Minerali tal-Eġittu Tarek El-Molla, il-Ministru għall-Elettriku u l-Enerġija Rinnovabbli Mohammed Shaker El-Markabi u l-Ministru għar-Riżorsi tal-Ilma u l-Irrigazzjoni Hani Sewlam u mal-Ministru Awstraljan għat-Tibdil fil-Klima u l-Enerġija Chris Bowen.